Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddefenda li t-leminija tiegħu Pier Portelli, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista. Pier Portelli li meta kien imexxi di Malta Independent u kien responsabbli mill-kontenut tal-gazzetta instab ħati b'mala fama fil-konfront ta' Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Francesco De Pasquale qal li Pier Portelli jrid jerfa' r-responsabilità għax baqa' għaddej bl-istorja minkejja li kien jaf li ma kien hemm xejn ħażin min-naħa ta' Keith Schembri. Minkejja din iċ-ċanfira fil-konfront ta' Portelli, il-kap nazzjonalista Adrian Delija kien ċar u ma jedirx li se jġiel lil Portelli jerfa' responsabilità ta' milu minkejja li xerret aħbarijiet u ster folozz. Ġelli jerfa' ta' responsabilità. X-responsabilta kien jaħdem ma' midja oħra, mhux mal-midja tal-Partit Nazzjonalista. ċanfira minn maġistrat u anke fl-inkjesta ta' Igrant. Nistiednek li tmur tara il-libel tal-bieraħ u tinduna li l-libel ma kellux xaqsam xejn mal-Partit Nazzjonalista. Din mhux l-ewwel darba li Portelli ġie mċanfar minn maġistrat dwar ster folozz. Fl-inkjesta Igrant li konfermat li saret gidba fil-konfront tal-Prim Ministru familtu, l-inkjesta stabbiliet li d-dikjarazzjonijiet li ġew iddepożitati minn Pier Portelli li meta ġew analizzati għal darba tnejn minn esperti forensiċi barranin irriżulta li kienu folozz. Irriżulta li l-firem fuqhom meta mqabblin mal-firem ġenwini ma kinux jaqblu. Issa li għattini darba f'4 xhur Pier Portelli reġa' ġie kkundannat mill-qorti, Adrian Delija xorta baqa' jiddefendih. Tkellimt miegħu inti dwar dak il-każ tal-libel. Aħna ta' ċanfir oħra wara li ta' ċanfira wkoll fl-inkjesta Jiena kull matlek dak li saqsejtni inti minn niskomdu xejn. Il-każ mhuwiex regwardanti l-Partit Nazzjonalista jew il-medja tal-Partit Nazzjonalista imma impjieg li kellu qabel Pier Portelli.